L-scanning diġitali ta' 160,000 file li hemm id-Dipartiment tal-Artijiet sabiex dawn ikunu aċċessibbli b'mod elettroniku, emendi sabiex tiġi msaħħa l-liġi tal-kooperattivi, it-tlestija ta' rapport dwar l-uniformijiet tal-iskejjel u bosta skemi favur in-negozji pal Business First u Microcredit huma biss uħud mir-riżultati tal-ħidma tal-Ministeru tal-Kompetizzjoni Ġusta, Negozji Żgħar u l-Konsumatur. Dan l-istazzjon tkellem mal-Ministru Jason Azzopardi dwar il-ħidma li saret u l-ħidma li għadha trid issir minn dan il-Ministeru. Tkellimna dwar il-proċess ta' scanning diġitali tal-files li hemm fid-Dipartiment tal-Artijiet u l-benefiċċji li dan il-proċess se jwassal għalih. Wara li aħna għamilna x-xogħol preparatorju, ix-xahar li għadda beda għall-ewwel darba l-scanning diġitali ta' 160,000 file li hemm il-Baviera. Dak ħajkun ifisser proċess ta' kważi sentej u nofs li fil-konklużjoni tiegħu jkun jippermetti 15 miljun paġna qegħdin fuq sistema waħda li jippermettu allura anke adapitada l-pubbliku jaċċessa dik l-informazzjoni mid-dar tiegħu jkun jaf fejn hemm il-proprjetà tal-Gvern mikrija u le mhux qed iħabbat il-bib ta' dak u tal-ieħor. Il-Ministru Jason Azzopardi sostna wkoll li wara li sar perjodu ta' konsultazzjoni pubblika se jkunu isiru elementi meħtieġa sabiex tiġi msaħħa il-liġi tal-kooperattivi. Tkellem dwar il-ħidma tal-Ministeru favur il-konsumatur. Issa li l-ġimgħa l-Parlament japprova il-Collective Proceedings Act, jiġifieri il-liġi li għall-ewwel darba ħatat il-poter l-awtorità illi diversi konsumaturi jingħaqdu f'kawża waħda biex jippromovu l-interessi tagħhom mhux jagħmlu kawżi separati waħda mill-oħra, mela ħanifrankaw il-flus, ħanifrankaw il-ħin u allura nagħtuhom aktar possibilità ifittxu għad-danni. U allura edukazzjoni, allura kampanja ta' informazzjoni. Issa wkoll illi tlesta rapport dwar l-uniformijiet tal-iskejjel u allura hemmhekk issa dak jiġi segwit monitoraġġ tas-suq biex nażguraw illi hemm equal playing field biex il-familji tagħna jiffrankaw il-flus ikun hemm tħaddim tas-suq effiċenti. Wara l-ħidma ta' dan il-Ministeru fit-twaqqif ta' inizjattivi pal Microcredit u Business First ma naqasx li l-Ministru Jason Azzopardi jitkellem dwar il-ħidma favur in-negozji żgħar. Daw in-negozji għandhom bżonn il-flus biex ikabru, biex jinvestu, biex jimpjegaw in-nies. Hekk imorru tajjeb huma, tmur tajjeb l-ekonomija. It-tieni inqas burokrazija. F'Jannar li għadda għamilna l-Business First, sejjer tajjeb ħafna, one-stop shop, sallum kellek iktar minn 3,000 negozju għamlu użu tiegħu. Issa rridu li propju x-xahar li ġej namur il-Kabinett bi proposta ħalli nemendaw il-liġi tal-liċenzjar ħalli neliminaw il-bżonn li inti tapplika l-liċenzja biex tibda negozju u nraħsu ċertu miżati tal-kummerċ. F'Diċembru li ġej joħroġ ir-rapport mid-Dipartiment tal-Università tas-Soċjoloġija wara li għamilna ftehim magħhom is-sena li għaddiet dwar il-qasam tas-negozji żgħar. Kif inhu dan il-qasam mill-aspett soċjoloġiku. Dak ikun jippermettilna nagħmlu policies tailor-made għal dan is-settur għall-ewwel darba b'mod xjentifiku professjonali. Il-qasam tal-family businesses irridu nindirizzaw ukoll biex nagħmlu emendi li hemm bżonn ħan inċentivaw it-trasferiment tal-business minn ġenerazzjoni għall-oħra.